L-applikanti li ser jiġu magħżulin taħt il-programm ta' investiment individwali kif mibdulu mħabbar mill-Gvern aktar kmieni din il-ġimgħa ser ikunu l-aħjar nies. Dan joħroġ minn kummenti li ta' iċ-Chairman tal-MFSA il-Professur Joe Bannister, illi fisser kif il-Gvern ser ikun qed juża l-istess kontrolli li tuża l-MFSA biex jarbel lil dawk li japplikaw taħt il-programm ta' investiment individwali. L-MFSA għandha proċess ta' due diligence li kulħadd jaf li hu high level. U l-MFSA se tippassja l-information kif issir dik id-due diligence u l-kontatti tagħha li jagħmlu la due diligence lill-identity Malta. Iċ-Chairman tal-MFSA qal li l-proċess li juża l-Gvern biex jevalwa l-applikanti taħt il-programm ta' investiment individwali ser ikollu l-istess saħħa tal-proċess estensiv użat mill-MFSA. Due diligence għandu s-saħħa tal-istess li tagħmel l-MFSA. Meta MFSA jiġi operatur tagħmel extensive due diligence biex tkun ċerta li n-nies li ġew magħżulin huma n-nies tajbin. Iċ-Chairman tal-MFSA Joe Bannister stqarr li l-proċess ta' due diligence tal-individwu taħt il-programm ta' investiment individwali ġie msaħħaħ. Rigward id-due diligence tal-individwu li se jieħu ħsiebha l-Gvern, dan il-proċess issaħħaħ minħabba l-fatt li l-MFSA se tippassja l-proċess tagħha lill-Identity Malta. Bekk Identity Malta ser tiżgura li l-aħjar nies ikunu jistgħu jibbenefikaw minn dan il-programm wara li jħallsu minimu ta' €1,150,000 jinvestu fi proprjetà f'pajjiżna.